ċertu diskors li jsir jingħad sforz ir-rabja. Sostna dan il-Ministru tal-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima meta staqsejnieh dwar is-sigurtà f'pajjiżna, speċjalment issa wara li seħħu numru ta' traċedji li xokkjaw pajjiż ħieħ kif ukoll inċidenti u aggressjonijiet varji f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex, inkluż fil-Marsal Ħamrun, Swieqi, San Ġiljan, Marsal Forn u l-Belt Valletta. Bost esperti u professjonisti fosthom iċ-chairperson tal-MCSD David Xwieret flimkien mal-MHRA saħqu li kulħadd jinsab taħt l-impressjoni li pajjiżna sejjer lura mill-aspett ta' sigurtà meta mistoqsi dwar dan. Il-Ministru Grima wieġeb illi sar u qed isir investiment fost oħrajn fil-qasam ta' dwana u tal-forzi tal-ordni. Bħala pajjiż investejna fis-sieħ dawk li huma l-forzi tal-ordni tagħna. Ma jidher li ma investejtux biżżejjed għax il-Prim Ministru mhux qed jafda li tifla waħed għall-belt. Tieni ċansi wieġbek, nkun nistgħu wieġbek. Brabta mal-istqarrija li jagħmel il-Prim Ministru jiġifieri li ma jafdax lil bintu waħedha fil-Belt Valletta wara illi minorenni spiċċaw aggrediti fil-pubbliku minn gruppi ħor ta' żgħażagħ bil-konsegwenza li tifel ta' 15-il sena spiċċa b'riġleħ miksura minn żewġ timnani, il-Ministru Grima saħaq illi kulħadd iħoss sentiment ta' rabja, inkluż hu bħala ġenitur. Brabta mal-forzi tal-ordni Net News staqsa li l-Ministru Grima jaħsibx li l-pożizzjoni tal-Ministru tal-Intern Byron Camilleri għadix tenibbli wara illi għattini darba kemm ilu responsabbli miż-żamma tal-ordni kif ukoll mill-ħabs spiċċa mar żmerġ fuq il-ġudizzju dwar direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Gordin. Semmejt il-forzi tal-ordni taħseb illi għandu jibqa' f'postu l-Ministru responsabbli minnhom? Ma fimtekx. Semmejt il-forzi tal-ordni, il-Ministru responsabbli minnhom taħseb li għandu jibqa' fejn hu wara dak li ġara? Naħseb illi il-Ministru responsabbli Byron Camilleri mill-forzi tal-ordni dejjem ħadem sabiex jassigura li jkun hawn is-serjetà u jiena għandi fiduċja assoluta. Ma taħsibx li għamel żball li ħalla l-direttur tal-ħabs, l-ex-direttur tal-ħabs fejn kienu mbagħad spiċċa irriżenja minn jien. Il-Ministru Camilleri ta' il-viżjonijiet tiegħu, ta' l-opinjoni tiegħu meta kien żmien ilu inqala il-każ għalli kellek aspetti konfliġenti f'dawk li huma xhieda. Clifton Grima iddefenda lil sieħbu Byron Camilleri u l-istess għamel il-Ministru Owen Bonnici fejn insista li ma kellu xejn ħlif kliem ta' tifħir għall-Ministru tal-Intern. Taħseb illi bit-deċiżjonijiet li ħa l-Ministru Byron Camilleri għandu jibqa' fejn qiegħed? Jiena naħseb li Byron qed jagħmel xogħol tajjeb ħafna, jiena nemmen illi Byron huwa bniedem illi jagħti enerġija kbira diġà kelli opportunità ngħidha din il-ħaġa u narġa' nirrepetiha bla tlaqliq Byron qed jagħmel xogħol tajjeb immens u jiena naħseb illi qed iwettaq qed jagħti riżultati. Bosta kienu dawk li sejħu għar-reżenja ta' Byron Camilleri mill-Ministeru tiegħu wara li l-ex-direttur tal-ħabs Robert Brinkaw kien instab ħatim il-qorti bil-Ministru Byron Camilleri ikkaxkar saqajh sakemm Brinkaw il-instab ħatim il-qorti irriżenja mill-pożizzjoni li kellu u mhux tkeċċa minn Camilleri.